Debbie Atanasio, għalliema u ta' żewġ titfal. Li bħal kull oħra stennit l-ewwel wil tagħha bistennija kbira u laqatu b'ferħ fid-dirjaja mal-ġurnata ta' twelid. Madankollu wara ftit bdiet tħoss l-effetti tagħha fuq is-saħħa mentali propju wara twelid. Debbie qaltilna kif kien propju meta t-tifel kellu biss 8 xhur li bdiet tħoss l-ewwel effetti. Kien qabadni il-postpartum psychosis wara li kelli l-ewwel wild tiegħi. Meta t-tifel kellu 8 xhur, l-avvenimenti li ġraw wara twelid sa dawk it-8 xhur kont inħoss depression u ansjetà, però bqajt għaddejja bil-ħajja normali kif stajt għalkemm kienet diffiċli u kont pjuttost naħbi dak li kont qed inħoss. Qalet li sabet spalla minn qrabata u fitxet l-għajnuna u llum qed tieħu l-kura għal din il-kundizzjoni mentali. Permezz tal-għaqda mhux governattiva Parent Infant Mental Health Alliance, Debbie se tibda titkellem dwar l-esperjenza tagħha m'ommijiet oħra li l-wil tagħhom ukoll affettwa s-saħħa mentali tagħhom. Stqarret li dan it-tip ta' sapport huwa importanti ħafna li jingħata mhux biss lill-ommijiet li jkunu għaddejjin minn din l-esperjenza. Rabbejt il-kuraġġ u ddeċidejt nibda nitkellem fuq dawn l-issues. Naspira li l-NGO ħatati s-sapport tagħha kollu mhux biss lill-ommijiet u l-trabi tagħhom imma anke il-partners ta' dawk l-ommijiet u l-familja kollha tagħhom. Fil-ftuħ uffiċjali tal-għaqda l-psikjatra Ethel Felice li ilha taħdem snin ma' ġenituri li jkunu għaddejjin minn din it-tip ta' esperjenza qalet li dejjem kienet il-ħolma tagħha li f'pajjiżna jkollna din l-għaqda. Dr. Felice li għal-President tal-għaqda qaltilna kif parti mix-xogħol tal-għaqda se jkun li jwarbu din l-istigma. Ix-xogħol tagħna huwa biex l-ewwel ħaġa inneħħu stigma li hawn ma' mart mentali jew mental health issues madwar dan iż-żmien u biex aħna nippromotu u nagħtu vuċi lil dawk li batu minna u nagħtuhom is-sapport li hemm bżonn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.